Storja ħelwa li se naqra miktuba minn Lina Brockdorff mill-ktieb Il-Bieb numru 11 u stejjer oħra jisimha Is-Siġar li jżommu id-fit. Bħas-soltu għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar kont qed nistenna li ż-żewġ neputijiet subien ġejjin mill-iskola. Twassalhom ġara li tmur tfal tagħha wkoll, twaqqafhom kantuniera qrib u mbagħad arahom ikaxkru fuq darhom jew mal-art il-basktijiet mimlijin kotba u fliexken tal-ilma vojta. Xarhom li filgħodu joħorġu bih qisu xi xogħol ta' skultura imwaqqaf bil-ġel skont il-moda, jispiċċa sa dak il-ħin imgerfex u mħabbel. Il-qomos barra mill-qalziet, insomma dera ta' żewġ subien żdingati. Allura bejn nistħi minn min jarahom f'dik is-sura u bejn minkejja dan kollu niggustom f'dik id-dera ta' imqarbezza u traskuraġni imħalta flimkien. Dakinhar tar-rakkont tiegħi, Jonathan ta' 10 snin der eċitat sew kif niżel mill-karozza u beda jħaffef lejja. Fidu kellu qisha kartolina li beda jurrieli minn 7 mili bot. Bid-bissima ħelwa qalli: "Hawn, ħares, nanna, ara t-pinġija tiegħi. Dik li tajtni l-idea għalija int. Dik intgħażlet mill-klassijiet tal-ħames sena kollha bħala l-aħjar waħda u ser nibatuha l-Iskozja biex tuħu sehem f'konkors ta' tpinġija ta' tfal tampari minn bosta pajjiżi. Ħadd fidi dik li ħsibt kienet kartolina u li kienet ritratt tat-tifel bl-istess tpinġija kbira li jagħmel l-iskola fuq suġġeriment li għamilt jien." "U min iddeċieda li tiegħek kienet l-aħjar?" staqsejt. "U mhux is-Survella Borċ?" wieġeb it-tifel waqt li kompla. "U għedlu li kont int nan li tajtni l-idea biex tpinġi dawk iż-żewġ siġriet?" "Hekk għedlu. X'qalu mbagħad?" "Imbagħad trid jaf x'ismek u jien għedlu li inti jismek in-nanna Biċe. Imma li l-propja ismek huwa Beatrice Bianchi u li taf tpinġi ħafna. Wara staqsini jekk in-nannu Bianchi għadu xi pinġi. U jien għedlu li dak miskin ilu mejjed tajt kien jafu lin-nannu." "Lin-nannu kien jafu ħafna nies jista' jkun?" weġibtu xoċċott. Fraħtlu għas-suċċess tiegħu. Povru tifel ma setax ikun jaf bl-emozzjonijiet li kienu tqanqlu fija dawk l-4 kelmiet li qalli dwar il-pittura tiegħu, kliem li huwa lissen bl-akbar innoċenza. Fil-għaxija, qabel irqatt, ftaħt kexxun ta' taħt is-sodda fejn inrekkel littri, kartolini u rumiżolji bħal dawn. U bdejt infittex. Kienet ilha ma tkun fidi, imma kont żgura li dik il-pittura fuq it-tila kienet għadha għandi. Kienet għal-qalbi wisq biex narmija, barra mill-fatt li artistikament kienet stupenda. Kien fija kull skala ta' lewn aħdar il-lewn tant tal-qalbi. Kien hemm il-weraq tal-qrib b'kuntrast ma' dawk li jgħalqu l-kwadru f'pont ta' perspettiva l-bot, waqt li kull werqa taqbad id-dawl fi sfumar delikat tal-istess lewn. Sibta, bissimt, żammejta fidi u poġġejt fuq is-sodda. U bdejt niftakar. 40 sena ilu meta kont nieħu l-lezzjonijiet tal-pittura u ltqajt ma' Vince, student ukoll. Mill-ewwel inġbidna lejn xulxin. Sajf minnhom l-għalliem ħajjar lill-grupp kollu biex nagħmlu safra flimkien sa Baden-Baden fil-Ġermanja fejn stajna nżuru bosta mużewijiet tal-arti. Jum minnhom kulħadd iddejjaq jara l-pitturi u l-koll morna dawra sax-xifer tal-Black Forest. Sa dakinhar jien u Vince konna qrobna aktar lejn xulxin u għalhekk kull fejn immorru kont issibna id fit. Wara li konna għilna xi satejn mexjin fil-foresta, waqafna f'ruqqa
li kulħadd issaħħar fuqha. Kien hemm spazju vojt bħal pjazza ċkejkna u madwarha stajna naraw ir-qajja tal-ħamrija miksija bin-nwar tal-fjuri. Allura naħa kien hemm qisu tapit vjola ċar, ftit il-bogħod minnu roqa safra tajjat u aktar lem tara tapit roża. Waqafna biex nistrieħu u nieklu l-bixtejn ħobs li ħadna magħna. Wara ftit lajna għajnejna mis-seħer tat-tapiti u bdejna inħarsu l-fuq. Kien hemm eluf ta' siġar tal-fagu, fagu bl-Ingliż ngħidula beach, B-E-E-C-H, ta' żnuber u tal-ballut. Jekk qabel l-attenzjoni tagħna nħakmet mill-isbuħija tal-inwar imlewwen, issa laqqas biss sibna kliem biex nesprimu l-għaġeb tagħna għal kull ma kien hemm madwarna. Kulħadd immuta u f'dak is-skiet bdejna nintebħu li kien hemm xi ħaġa oħra li ma ndunajniex biha qabel. Kien hemm kor meravigljuż ta' tpespis ta' safar li fosthom arafna il-kuku. Għajna nħarsu l-fuq u indunajna li kien hemm żewġ siġriet qrib tagħna li qishom kienu maqtuwajn għal rashom mifrudin b'modija li tgħaddi bejniethom. Imma l-frijaj u l-weraq tal-quċċata jiltaqgħu biex jiffurmaw qisha arkata. Ara xi ħlew, ikkummentajt jien. Qishom qed iżommu id xulxin. Sħabi qaluli li moħħi fir-romanzi, moħħi dejjem fis-sħab u jkun jaqbel jekk xi drabi nniżżel riġlejja mal-art. Kemm kienu jiem sbieħ dawk. Kulħadd jinbex il-xulxin. Jien u Vince bejnietna laqas ma konna nibqgħu lura, aktarx kont nibda jien u nsejjaħlu Vincent van Gogh u hu jpattili u jsejjaħli Beatrice ta' Dante. Meta wasalna Malta, pinġieli din il-pittura b'żeba ta' żejt u taħta kiteb Is-Siġar li jżommu id xulxin. Kemm kont fraħt biha. Jien pinġejt l-oħra ta' żewġ safar fuq fera. Imma ġara li sal-aħħar tal-kors tal-5 snin dik il-ġibda li kellna għal xulxin bdiet tibret. Jien bdejt ninnamra ma' student ieħor, ma' Paul Bianchi, li wara sar żewġi, waqt li Vincent mar l-Ingilterra biex ikompli jistudja. Ma nafx kien fettilli li meta Jonathan staqsini għal suġġett li ser ipinġi l-iskola u ebbiltu b'dawk iż-żewġ siġriet u tiskanta l-idea oġbitu mill-ewwel. Kien ilu jgħid li l-għalliem tal-Arti kien jismu Is-Sur Vella Borġ, imma fejn qatt ser nissoponi li kellu jinserta l-istess wieħed li konna fien, jew kif kont insejjaħlu Vincent van Gogh tiegħi, li fuq kollox ma kien tiegħi xejn. Kienu waslu l-eżamijiet tal-aħħar tas-sena għat-tfal. Is-sajf ma kienx il-bogħod, eċitament tal-eżamijiet imħallat ma' pjanijiet għal vaganzi. Jum fost l-oħrajn, tal-posta talabni niffirmalu ismi għax kellu envelope irreġistrat. Kien kbir mhux ħażin u ħsibtu xi ħaġa tat-taxxa u nħsatt. Imma kienet sorpriża ta' xort oħra. Bilkemm warrab il-pustier li ma ċarraċ l-envelop kannella u ma skantajx ftit x'ħin ilmaħt il-pittura li kont pinġejt jien tant żmien ilu u magħha nota qasira. Għażiża Sinjura Beatrice ta' Dante. Dan huwa Vincent van Gogh tiegħek li wara tant snin qed jerġa' jitħajjar imur sal-Black Forest biex jaqta' l-kurżità jekk għax hemm safar fuq il-frijaj u jekk iż-żewġ siġriet għadhom x'iżommu id xulxin. Xi tgħid? Tiġi miegħi? Tħajjart. U sejra niktiblu issa stess. U hemm tintemm l-istorja tagħna li jisimha Is-Siġar li jżommu id fit, meħuda mill-ktieb Il-Bieb numru 11 ta' Lina Brockdorff.